Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Illum se niddiskuti sitwazzjoni ta' emerġenza. Ikun hawn diversi sitwazzjonijiet fejn grazzi mbagħad għall-uffiċjali li jaħdmu fid-dipartimenti kemm f'dawk fil-qasam mediku, fil-qasam tal-protezzjoni ċivili, pulizija, illi kif tafu fl-aħbarijiet ikollna sfortunatament diversi sitwazzjonijiet u llum se niddiskuti anke sitwazzjoni reali li sfortunatament laqtet il-kollega tagħna f'Radio Malta. Fil-studio għandi l-kollega veteran ta' Radio Malta, DJ Mario Laus, imma mbagħad għandi wkoll direttur fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Surrent Nipizani, kif ukoll persuna li ilu 25 sena fil-qasam tal-emerġenza tabib Michael Spiteri, illi dawn it-tnejn insertaw flimkien għax ħadmu ħafna flimkien fil-fatt u se jispjegawna wkoll id-diversi sitwazzjonijiet illi jkunu fihom. Ħanibda bl-istorja tal-kollega tagħna Mario Laus. Mario ftit ilu ċempilli ma qas kont naf, fil-fatt vera ddispjaċini għax qas kont naf għax kont għalmenu nuri ftit solidarjetà miegħu li qed jgħidi li f'Diċembru li għadda fil-bidu ta' Diċembru id-dar tiegħu inħarqet sfat maħkuma min-nar. U Mario, naf li għadek maħkum ix-xokk, ir-reġija mbagħad tista' tella il-filmat u anke ritratti tas-sitwazzjoni, tispjegalna ftit x'ġara f'Diċembru li għadda? Għalina kienet ġurnata normali 13 ta' Diċembru, b'nazzjoni xew min jemmen bi-13. Kenna l-Open Day hawnhekk, kont għaddi kif ġejt insellem nis-semmija tagħna li ġew jarawna. U fil-għaxija morna niklu lura d-dar pas-soltu, morna nordu. Jena u l-mara. Fl-4 ta' filgħodu xaħat nabbaħni biex inqum, b'xi mod jew ieħor. U saqsejt il-mara tela is this raining għax il-mara ma titkellemx bil-Malti, kontinu. U għalt li daw ħoss ieħor. Bdejna nisimgħu isu tħaxwix u affarijiet jaqgħu mis-saqaf. Indescribably, ta' ġifieri għax short circuit beda fil-ċina ir-riżulta mbagħad aktar tard. Ħarqet il-ċina bil-bank u s-salott u n-nugrufun li beda jieħel fuqna. Nitlob ir-reġija tella filmat ħalli naraw ftit ukoll sitwazzjoni. N-nugrufun kien insapportabbli, ġifieri. Il-bist malajn, il-mara ċemplet 112, il-mara Marija tiegħi. U mal-ewwel ġew il-Fire Angels, ġew tnejn. Sofrit minn ħruq estensiv. Iva, mnalla kellna bib fuq wara aħna mal-bedroom, għax ma stajna naraw xejn, fuqra kullimkien. Uħriġtu l-barra, kif għamil? Żgur, kellna sliding door fuq fejn il-bedroom. Uħriġtu bil-piġama, nimmaġen. Jilħaqt il-bist jien malajl imma manka Marija, il-bistna kif stajna, blajna xi ftit tad-doħħan vera. Ma nafx imma kif ħriġt, mill-ewwel sibt il-Fire Angels hemm. Mill-ewwel, ġifieri. U x'ilħaqt ħadd miegħek dik għandi kurżità jiena. Xejn, jiena apparti il-mobile iva. U forsi jkollok x'affarijiet ta' valur jien naf, forsi xi ċurkett affarijiet jien naf li huma sentimentali. Le xejn, jiena flus id-dar ma tantx inħalli. Xi debijiet tal-familja, però jien għandi żewġ hobbies kbar id-dar. X'nagħmel noħodhom miegħi, għandi kollezzjoni ta' CDs. Għalix, kif taf inti dak huwa xogħol. Żgur, naf li mi dawn swiedu xi ftit bil-mikrofon u naddaft l-istajt ġewwa għaw idoqqu imma fuq barra ġew affettwati. U għandi delizzu ieħor tal-istatwi. Jiena nġemma l-istatwi ta' ħafna qaddisin titolari għaw Malta u pajjiżi oħra, insomma, fosthom San Ġiljan fejn twilit, il-Madonna ta' Karmnu fejn kun balluta. U daw xieġġaw spiċċaw? Daw swiedu, li għam spiċċaw. Issa daw kienu farmaturi, armaturi ta' ġieġ. Imma bejnietom, bejn il-sliding fejn jenala u jinfetaħ, xorta waħda n-mikrofon daħal. Bil-mot il-mot għat n-naddaf, ftit minnom, t-toqot attent għax dak li huma ġibs u għamot, u dak li huma reżin mot ieħor. Insomma, dak u li id-dar kanna nħalluha. Marija konsensa sik dinja trauma li fil-li tkun qed tgħix u rieqed kont rieqed terġa', ċuri għal grazzja tal-la qomt inti għax tajtu Alla ħares qatt. Ħanajda straight. Ġieli qomt biex mor it-toilet dak il-ħin fil-ħodu fl-4, ma d-darba leha. Jisu xaħat għajimni,
illa li kien hemm dlam ċappan għata d-dawl ovvja u ħlifnografu ma rajni ġofina. Infatti il-laborat li kien hemm apparti li testjawna l-affarijiet. U għat naraw ritratti, ġifiri dizastru għamilla kenni. Żgur li dizastru, mek l-affarijiet li naħdem bihom recordings u hekk ġew totalment distrutti, television, amplifier, kollox dak li nużaw l-affarijiet tal-ċina tal-mara kull appliance li kien hemm kollha nħarqu daw. U aħna sibna ruħna minna u minnem f'ambulanza, pero ħadet il-testijiet tagħna, Marija kellha tmur l-isptara xi testijiet oħra, pero jembqajt hemm għax id-dar miftuħa. Nies daħlu għall-għajnuna, daħlas ma kienux il-ġirien dakinhar. Għajnuk il-ġenir, proset, u fejn l-lokalità? San Ġwan. San Ġwan. L-ġenir nirringrazzjahom minn qalbi jekk qed jaraw bħalissa ma jafax li ringrazzjajthom min ġab kafe, min ġab ilma. Kolla ġifiri kienu. Spiċċajt m'għandekx fejn torqod ġifiri, u fejn mort imbagħad? Imbagħad ikkontattjajt l-insurance tiegħi għaliex importanti li tkun inxurjat. Relevanti x'insurance, relevanti aw importanti li jkollok insurance. Jien dejjem inxurjajt f'affarijiet hekk. Anka meta nsifer fil-fatt. U għal-ewwel mort noqgħod f'guest house. Prezz mhux irħis sewwa. Kull ma kelli f'guest house kellna kamra tas-sodda u shower. Għamilna xarem. It-tieni xarem morna għadu f'appartament għall-inqas stajna nsajru, stajna. Ma din hija trauma li inti. Kull filgħodu jien kont immur biex niftaħ ħalli il-bajjat u l-kaħħala u x'inhu xajdulu jagħmel il-ġipsum, jibda l-ġipsum, jobrox is-swedija li kien hemm. Għasirit niftakar miexi. Ġiret u bil-lejl maħsu tibża li ħaterġa tiġri. Kull ħoss li nisma. Kull ħoss li nisma sirt speċi da xinu, what's this? Isu qed tibża li xi ħaġa tista' terġa' tiġri. U jiena ngħid ħaġa lil dak li qegħdin jarawna. Vera tipprova fil-ċina ma tipplagjax affarijiet jekk tmur torqod, aħna ma kellna xejn plagjati. Jista' jkun kien hemm xi plag jew tnejn, però mhux mixawlin il-plugs. Imma allura l-friġġ li tfiha biex meta tmur torqod. Ma suppost. Meta nsifru aħna wkoll tibqa' mixawla l-friġġ. Ġifieri kellu jiġri dan f'short circuit. Mija hawnhekk għandi persuni li jifmuk kompletament għax bħal istorja tiegħek min jaf kemm raw. Student Nipizani, direttur ilu 27 sena, u l-Dr. Michael Spiteri. Ħanibda bik, Sur Pizani. Sfortunatament, situazzjonijiet bħal ta' Mario, rajt ħafna qar. Meta jkun hawn da situazzjonijiet hekk, xi għaddeq quddiem moħħor inti għalik? Kważi xi ħaġa normali li tarhom għax ilek da snin kollha tidħol ġol nirien flimkien mal-kollegi tiegħek biex issalva n-nies. Fil-fatt n-nistijek ngħidilhom jien ngħidilhom dejjem żommu f'moħħkom li għalina setetnek il-problem. Fil-fatt l-individu għaddej minn martirju. Tkomplix ta' ħsara aktar mill-issib. Illa għaliex ovvjament inti dieħel f'ambjent li ma tara xejn, assolutament inti qas il-palatidek ma tara qudiem il-maskla ta' bl-ammont ta' duħħan li jkun hemm. U allura inti tibda tfittex biex issib in-nar. Illum għandna kameras, ngħidulhom thermal image cameras illi inti twaslek mill-ewwel għal fuq in-nar fejn tkun qiegħed, għax nerġa' ngħidilkom bl-ammont ta' duħħan li jkun hemm ma tibdix tara, tqis illi inti id-duħħan jibda żgħir, u mbagħad aktar ma jikber u aktar ma jsaħħan l-affarijiet illi jkun hemm madwaru dejjem titla' temperatura tagħhom u daw jaqbdu. Allura dejjem in-nar ikompli jikber. Jew in-nar ikompli jikber. Ovvjament, sakemm issib in-nar, ġili anka ngħidilhom minni anke kan nisa ngħidilhom taqdux tiftħu l-ilma bla doġġ. Illa għaliex inti tiftaħ l-ilma blindfolded ma tkunx qed tara u għandu rħiel dak ikollu nagħmlu mod vażun x'imkien ikun imprezzabbli għalih u tkissirulu. Jiġifieri noqogħdu anke waqt li nkunu dieħli noqogħdu ħafna attenti. On the way, jekk inti n-nies fil-każ ta' Mario ħareġ. Imma ġilli jkun hemm każi fejn jgħidulna hemm min-nies maqbudin hemm ġew. Tiftakar xi sitwazzjoni vera delikata fejn kien hemm min-nies maqbuda u kienet diffiċli biex toħorġu. Iwa niftakar kellna darba kellna ndar ħalaxaq, dak kienet għamlet sajjetta ħabtitlu mal-arblu tal-aerial tat-television. Ovvjament sajjetta għandha voltaġġi kbar,
qabadlu isfel, niftakar il-kelb li kellhom tela fuq iqajjimhom, beda jimbaħ il-kelb biex iqajjimhom imma sa dan it-tant in-nar isfel inħakam kollu minn nirien. Wieħed minn nies li kien joqgħod hemmhekk imbagħad qabeż mill-gallerija l fuq siġra, niżel mas-siġra u ċempel ħabbat il-xaħat wajja tal-lajnuna ċempel 112 konna morna fuq il-post u kif wasalna fuq il-post letteralment id-dar kollha taqbad kienet ħuġġiġa waħda. Konna ppiċċajna s-sellun biex inniżlu n-nies li kien hemm fuq għodhom maqbudin u niftakar kollega tiegħi għax konna minna żewġ tislielen. Kollega tiegħi u tiela il-kelb joħroġ għalih u ma tafawx għal isfel. Ovvjament, il-kelb huwa d-dar tiegħu qed jipproteġi d-dar tiegħu wkoll imma l-bambirriet li ma ħataflux wiċċu wkoll il-kollega tiegħi li kien hemm hemmhekk kien hemm mara li kienet pregnant u bdiet tgħidilna ma trix tinżel is-sellum, bdiet tgħidilna tibża. Intom bis-sellun biss jew għandkom xi apparati? Għandna dak li ngħidulhom aerial ladders aħna, imma f'dan il-każ ma kien hemm solari, ġifieri ma jkollhomx għalfejn tippiċċja s-sellum, plassek peress li kien hemm siġra qudiema xorta ma stajniex naħdmu. U minn hemm konvenċinija biex tinżel. U kienet niżlet u raġel tagħha li kien hemm magħha wkoll u mbagħad irnexxinna nniżlu l-kelb ukoll. Jew irnexxinna nniżlu l-kelb ukoll. U komplejna nitfu id-dar. Darbora kellna. Nitlob ir-reġija telef ritratti tas-Sur Piżani hemm ħafna, jiġifieri tal-esperjenzi li għandu fuq il-post tax-xogħol. Kien oħra raħal ġdid darba, kienu nqabdu l-om u tfal. U konna ppiċċajna s-sellun eżatt u kollu tarbija kienet, letteralment tarbija kienet. U jiena niżel is-sellun peress li s-sellun għamilneħ fuq il-ħamrija u kienet għamlet ix-xita, is-sellun beda jmiel bija jekk jinqeleb. Inti kont tiżomm it-tarbija? Kont tiżomm it-tarbija f'idi. U nżilt kemm stajt niġri malajr u dak il-ħin għaddejtu lil sieħbi jisu ġebbetu qabdu t-tarbija imma il-bambiriet ma waqax is-sellum. Hemmhekk qed naraw diversi sitwazzjonijiet li inti tkun fihom. Ġieli bżajt minkejja li inti għarax x'esperjenza għandek, tibda tibża li forsi ma salvax. Min jgħidlek ma jibżax, ma jkunx qed jgħid il-verità. Ma jkunx qed jgħid il-verità. Nerġa' ngħidlek inti hemmhekk dieħel u titlob il-bambin ta' ġassib triq lura. Ftemna aħna vera għandna. Ġieli weġġajt jew blajt id-duħan? Darba kienet qabdet fabrika u niftakar tant kien hemm intensità ta' nar illi kellna biċċ equipment u di letteralment tinħalli. U dħalt għalija biex noħroġha, dak il-ħin ma kellix inkwanti u batta idejja fuqha xwejt idejja kont u xorta ħriġta minn hemmhekk. Ma ħriġtix bidejja verax kienet maħruqa, ħriġta bdejt nimbutta b'saqajja u ħriġta. Dak l-unika darba li niftakar ma kellna kollegi tagħna li weġġa pereżempju. Mela kellna żewġ kollegi darba kienu nqelbu bil-vettura, wieħed kien inqeleb l-imsida u ieħor kien inqeleb ix-xemxija kien waqa' letteralment waqa' l-isfel, ħareġ minn ġol windscreen tal-fire engine u baqa' nieżel ġol ilma baħar. Kellna ħabib tagħna ieħor darba konna qed nagħmlu training bl-abseiling u waqa' l-isfel ukoll kien. Dawk l-iktar li tal-niftakar. Mbagħad kellna dak il-każ illi meta konna ġejna mill-Libja konna ħadna l-aħbar tal-ħabib tagħna li kien miet fuq x'ismu Joseph Zammi. Ekku. Li kienet ċokk kbira għalina. Konna ġejjin mill-Libja. Ma rridx ngħid li konna sodisfatti bli rajna, sodisfatti bix-xogħol li għamilna. U appena kif wasalna fir-realtà aħna diħlin bil-dajsa bil-lanċa tal-Forzi Armati konna qegħdin naraw in-nar. U bdejna niċċajtaw bejn jedna u għedna daqna ġew konna nibsu l-fire kittu ninżlu u mmorru nassistu hemmhekk. U appena wasalna d-direttur pa' speċi l-ewwel kien qed ikellimna jifirħilna f'daqqa waħda rafa t-telefon u rajtu jisserja jien dar fuq għalli inżel ġiri. Inżil kif għamlu l-gangway tal-dajsa letteralment inżilt. Għalli għandna ħbar ħażin, għetlu ġarajn. Għalli miet Joseph Zammi. U fil-fatt kien huwa kbira x'in-nies kienu vera jħobbu Joseph Zammi. Joseph ma konx ma tistax tħobbu, Dr. Mike jafu wkoll kien persuna li. Fatt kiteb post fuq għax niftakar ukoll. Ejja, vera. Kien bnidem ħobb il-kulħadd għax ma tkunx tafu
Kif tibda tkellmu kont il-Joseph, issir ħabib tiegħu kien. Ovvjament ħala ġiex titfalu. Tifla ta' 9 snin, tifla ta' 7 snin, li daw għandhom futur kbir qudiemhom mingħajr missierhom mhux hekk. Ekku. Dr. Michael Spiteri, 25 sena, ma nafx kemm il-darba nċemplulek konna u naraw fuq il-post nsaqsuk esperjenza enormi fuq is-siti tal-emerġenza. Titfa' post fuq Facebook sewja ħafna għax inti dejjem jiddispjaċik meta tara inċident li seta' ġie evitat. Din l-esperjenza kollha li għandek, forsi tgħidilna xi ħud mill-esperjenza li kellek illi jibqgħu stampati ġo moħħok. Fejtlu nirien, sfortunatament jkollna mhux ħażin. Fortunatament huwa mhux daqshekk komuni li jkollna fatalitajiet. Imma kien hemm nirien u kien hemm nirien kbar u kif diġà qal is-Sur Pisani l-inkwittana ma jkunx biss in-nies illi qegħdin ġewwa imma anke n-nies li kont jaħdmu fuq barra. U fosthom niftakar fire partikolari, nar partikolari li konna wasanna jien is-Sur Pisani l-ewwel tal-hotel meta inti tara hotel quddiemek bid-dukkan ħireġ minn kullum kienet tara n-nies u tajt hawnhekk għandna problema kbira u kbira ħafna. So dawn huma kull inċident huwa storja għalih. Kull inċident kif qal is-Sur Pisani wkoll tiftakar illi warajh hemm persuni. Fattet naraw ritratti fuq il-post waqt li tkun għaddej. Inti u anka il-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, l-ambulanzi, n-nies fuq il-post. Ħansaqsikom xi ħaġa, Dr. Spiteri, inti tkun fuq ħafna inċidenti bħas-Sur Pisani. Meta tara il-kommozzjoni tan-nies ta' madwarek, meta xi ħadd imut jew imutu jiġifieri u jiġu l-familjari, kif tkun tista' tiddilja ovvjament ix-xogħol tiegħek li trid issalva mal-emozzjoni ta' dak il-ħin ta' madwarek hu? Mhijiex xi ħaġa faċli assolutament. Il-vantaġġ kbir li għandna u Malta li għandna fejn jitlu emergency services għandna teamwork enormi. Peress li aħna pajjiż żgħar kulħadd jaf il-xulxin, illum il-ġurnata b'daqqatajn niftehmu bejnietna għax ovvjament rajna naħdmu flimkien u hemmhekk anke fejn jibda jinqasam ix-xogħol ġifieri aħna u l-fatt illi ġieli jkollok kif qed tgħid inti nies illi sfortunatament imutu ħajħallu warahom familja. Il-mod kif aħna nittrattaw ma' dik il-familja ħatibqa' tħalli effett għal tul ħajjithom kollha. Sfortunatament jekk il-qarib tagħhom ikun miet ma tantx hemm x'issa tagħmel iktar, imma l-mod kif aħna nittrattawhom, is-support services li ħajirċievu wara, il-mod kif aħna nuruhom illi mhumiex ġast numru, imma qed nippruvaw ngħinuhom u qed nippruvaw nifhmu għalkemm ovvjament ma nistgħu qatt nifhmu ngħaddu minn dak li qed jgħaddu huma. Kif qal is-Sur Pisani, issa li nifhmu ftit meta kellna l-inċident ta' Joseph illi ovvjament laqtitna ħafna iktar fil-laħam il-ħaj. Kien wieħed minnkom. Imma sakemm inti ma tġarrabx ma tista' qatt tifhem u qatt terfa' dawk li qed tħossu l-familjari. U minn hemmhekk nippruvaw niddirektjawhom għal servizzi ta' psychologist mhux se jirreplace jat-telfa, imma irid jibda dak li jgħidulu l-healing process. Illi sfortunatament għalkemm il-qarib tiegħek ikun ħallik naqra minn sa tinsaqat imma terġa' titgħallem tgħix dak in-nuqqas u l-vojt kbir li jkun ħalla wara dik il-persuna li tkun ħallietna. Intom li tkunu fuq il-post inti u t-tim tiegħek, ovvjament dejjem taraw kif tagħmlu salvaw lil persuna fuq il-post għax għalhekk intom tkun speċjalment inti li inti tabib u tieħdu l-azzjoni immedjata. Kien hemm momenti fejn inti uman ukoll fejn meta titlef il-pazjentek titkisser? Mela, dak huwa periklu illi kull rescuer jista' jgħaddi minnu. U fil-fatt aħna bejnietna wkoll nissapportjaw ħafna lil xulxin għas psychologically għalkemm inti dak il-ħin taf ma tħoss xejn, nafu illi xi darba kull wieħed u waħda minna ħajġi affettwat. Fil-fatt qed jiġi affettwat il-ħin kollu. Ħan irrealizzaw li qed niġu affettwati xi darba oħra ħan nirrealizzaw żgur. Li tajjeb ukoll ikun il-preparazzjoni li konna aħna qabel. Għala, għax il-mindset li kollu rescuer illum qed inbidluh illi l-outcome jekk jgħix persuna jew le huwa importanti u importanti ħafna. Imma għal psychological well-being ta' rescuer
huwa daqstant ieħor importanti illi aħna dik il-persuna nkunu offrejni dak kollu possibbli li stajna noffrula biex jiġi salvata l-ħajja. ċertu inċidenti sfortunatament tagħmel x'tagħmel jista' jkollok l-aqwa rispons fid-dinja, jista' jkollok l-aqwa kura fid-dinja, ċertu pazjenti ma tistax issalvhom. ċertu inċidenti jħallu injuries tant koroħ illi l-persuna ma tistax tiġi salvata. U hemmhekk l-unika mod kif inti bħala rescuer tista' ssib sabar huwa li tajt aħna min-naħa tagħna minna dak kollu possibbli li stajna nagħmlu biex dal-persuna tajnieh l-aħjar ċans. Ġieli konna persuni li aħna stess deep down nafu li dan iċ-ċanses ta' dik il-persuna li tgħix huma minimi. Imma nibqgħu nippruvaw ħalli aħna nkunu ċerti illi dik il-persuna tajniha ċ-ċanses kollha li qatt seta' xi ħadd. Minn lat pożittiv, imma jkun hemm stejjer ta' suċċess jirnexxielek is-salva f'moħħok hekk hemm xi stejjer tgħid dak jibqa' u forsi taraħ fit-triq u forsi jien naf taraħ fuq Facebook tgħid tara da salva. Salva grazzi għall ħidma li saret dakinhar. Li ara bħala tim kemm civil protection, kemm protezzjoni ċivili, kemm pulizija u kemm aħna ovvjament induru n-numri tagħna. U llum nafu illi meta inti f'inċidenti kbar, meta inti tasal lajnuna fuq il-post u l-persuni jinsibuhom għadhom ħajjin, iċ-chances li dawn jgħixu joħorġu mill-isptar huwa l fuq minn 80-85%. Rata għolja. Għolja ħafna. Ma jfissirx illi għandna nabbużaw għax il-prevenzjoni dejjem tibqa' ħafna aħjar milli nikkuraw. Imma l-ammont ta' suċċessi fortunatament għax matul is-snin bnejna sistema u sistema robusta ħafna għalkemm dejjem jibqa' fej immorru għall-aħjar u dejjem naraw x'nivvinta u dejjem niddiskutu ta' min jgħid qabel ma ġejna hawnhekk kienu s-Sur konna qegħdin fuq training intern, ġifieri dejjem għaddejjin. Training ukoll, dejjem għaddejjin fuq training kontinwu. Aħna dejjem nibqgħu kemm jista' jkun nimbuttaw biex dak is-suċċessi jiżdiedu. U meta jkollok bħad-dipartiment tagħna 150 għajta għall-għajnuna kull 24 siegħa. 150? Iva, aħna nirċievu bħala ambulanzi nirċievu 150 sejħa mhux sejħa missions ikonna 150 kuljum. Kuljum? Kuljum, kull 24 siegħa. Marija. So l-ammont ta' suċċessi fortunatament huwa kbir. U tajt ara kieku dak il-persuni ma kienx hemm tim sħiħ warahom, is-suċċess again ma jitqies għax hemm persuna waħda, is-suċċess jitqies mill-chain of survival kollha li jkollok wara l-inċident. Ibda minn dak il-persuna li ċempel 112 sat-tim kollu li ħaj rispondi on site. Dr. Spiteri, jien ġili rajtek għaddej xkanat flimkien mal-ambulanza x'inti tkun ġol vettura u jkollhom l-ambulanzi sewwa u narak għaddej rajt tara meta nara emergency doctor ngħid dak jew inti jew hemm xi x'emozzjonijiet kunu għaddej minnhom, kun hemm ħafna traffic tibdew għaddejja s-sirena u tittasal fil-ħin biex tilħaq il-persuna. Mela dak il-ħin qudiemi kolli kelma waħda kbira tixħal u t-tebteb aħmar, safety. Għalkemm inti qed tarana għaddejjin xkanati, fil-verità dak il-ħin ikun bir-raġun biex issalvaw il-ħajja. Dak il-ħin ikun għaddej risk assessment kontinwu ta' is-sitwazzjoni x'inhi, ta' s-sitwazzjoni ta' triq x'inhi, is-sitwazzjoni ta' traffiku x'inhu, x'servizzi għandna għaddejjin fuq il-post dak il-ħin. Mhux inti ma tkun qed issuq nimmaġina. Dak il-każ iva jiena. Inti issuq ukoll. Ikun tila informazzjoni kontinwa ta' updates fuq l-inċident via radio u sistemi ta' komunikazzjoni oħrajn. Imma li ħaġa importanti tkun dak il-risk assessment, dak li jdur dynamic risk assessment li jkun għaddej il-ħin kollu. Kien hemm każijiet fejn is-sitwazzjoni tkun tant perikoluża illi kollok tislowja u addirittura tibgħat units oħra illi ikunu forsi jeqreb u li jistgħu jaslu iżjed malajr għax il-prinċipju sagrosant ta' emergency response huwa li jekk għandna inċident diġà għandna inċident wieħed diġà għandna problema ejja ma nkomplux nżidu l-problema. Intom għandkom kif in is-sistema ġifieri jekk ikun hemm emerġenza minn Mater Dei u hemm points oħrajn? Mela f'Malta bħalissa għandna 5 points minn fejn iddispeċjaw bħala servizz ta' ambulanzi. Għandna Mater Dei ikonna units fin-nord ta' Malta lejn naħa tal-Mosta, għandna units fis-South lejn naħa ta' Raħal Ġdid. Mbagħad ikonna Rapid Response Units ikoll in-naħa tal-West, in-naħa ta' lejn l-airport u in-naħa wkoll tal-East. Plus li għandna Mater Dei, so dok hemm 5. Dawk kollha għandhom ambulanza.
Mhux kollha, għal raġuni hija li llum qed invarjaw mhux biss ambulanzi, met niddeployaw anke rapid response units li huma vetturi iżgħar li jkunu xorta armati daqs ambulanza. Iva, u l-idea hi illi inti tasal malajr kemm jista' jkun fuq il-post. So l-idea hi kemm jista' jkun jasal tim malajr fuq il-post. Sur Pizzani, u intom bħala protezzjoni ċivili, il-karozzi tat-tifi tan-nar f'liema points qegħdin? Għandna 8 fire stations għaw Malta. 8. Għandek Ħalfar, il-Furjana, Kordin, ix-Xemxija, Pembroke, Dellimara, bat għandna 2 Għawdex, ovvjament, ir-Rabat u x-Xewkija. Ma meta jkun hemm xi ħaġa kbira naħseb jitbagħtu x'ismu naqdu flimkien. Temna skont il-natura tax-xogħol kien nagħmlu mod wasal station u qed jara x-xogħol huwa kbir jgħid station ieħor tal-qrib tiegħu. Nagħmlu mod jekk naħa tal-Kottoniera ħanejdu hekk jiġu naħa ta' Ħalfar. Jekk kun naħa tar-Rabat mela ħajnżlu mix-Xemxija. Jew minn Pembroke illum il-ġurnata. Naf illi intom it-tnejn żgur f'qalbkom u inti tesprimija bil-Facebook u napprezzhom il-messaġġi tiegħek. Tobbu tedukaw lin-nies anke d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili jagħmilha biex tipprevjeni kemm jista' jkun. Jiena nigustak kif tikteb b'mod spontanju ma b'mod illi l-messaġġ jasal sew. Forsi appelli żgħar minn naħa tagħkom għal prevenzjoni, affarijiet li tarawhom ta' kuljum tgħidu ħasra kieku jien naf ċertu jien inħaraq inċidenti ta' traffiku pereżempju, ngħid ċertu inċidenti żgur jistgħu jiġu evitati. F'inċidenti ta' traffiku pereżempju hawn min jaqfel is-seat belt fuq wara u mbagħad joqgħod bil-qiegħda fuq is-sit biex ma toqgħodx iddoqlu l-alarm. Is-seat belt qiegħed hemm, biex jekk jarak il-wardin ma jtikx ċitazzjoni, is-seat belt qiegħed hemm. Għax jikkorreġini jekk nkun se żball, inti waqt li inti miexi ġol karozza, jekk il-karozza miexja 60 km fis-siegħa, inti ġol karozza miexi dak l-speed. Mela kif ħabtet il-karozza, inti xorta dok miexi fil-karozza u lekk hemm is-seat belt biex lilek iżommok milli tkompli timxi. Hemm l-airbags, issa immaġina inti illi inti m'intix libes is-seat belt. Ħabatt, mela inti k'eżempju, għamel il-mobile fuq is-sit taħdejk. Kif tafas il-brek xiġri? Is-sint jekk jiġrilek ġol karozza, kieku m'għandekx is-seat belt, ikkorreġinek ter żbaldu. Jekk inti ma jkollokx is-seat belt, nitqed torġu dak l-ispeed li kienet ħirġa l-karozza. Kemm idejqek is-sewqan eċċessiv, inti li tara wkoll passur biżatant inċidenti. Ħafna, mela, kif qed tgħidu tajjeb intom il-prevenzjoni hija kollox. Issa, sfortunatament, ċertu inċidenti jistgħu jiġu prevenuti. Imma sakemm ma għandek il-karozzi fit-toroq, żgur xi darba ħabta ħadd tiġri, żgur. Nistgħu nagħmlu li rridu, xi darba xi ħaġa ħatfalli, xi ħaġa ħatmur ħażin u xi ħadd ħajjaħbad. L-speed ħajjagħmel il-veloċità ħatagħmel differenza, jew tista' tagħmel differenza bejn ħajja jew mewt. Bejn xi ħaġa li kull ma kienet bumper to bumper u grifna xejn iżżeba u ma ġara xejn versus xi ħaġa li miċċaħad fiha. Ma ninsewx, il-ġisem ma ġiex tal-bniedem ma ġiex immodellat jew iddiżinjat fuq karozza. Il-ġisem tal-bniedem ġie ddiżinjat biex aħna if anything niġru b'saqajna. So, l-istrutturi tal-ġisem ma jifilħux għal dawk il-forzi li jkunu għaddejjin meta aħna tinsuqu b'60 km fis-siegħa. Sempliċement, il-ġisem mhux iddiżinjat għalhekk. Jekk aħna ħanabtu u ħanabtu kif qed is-Sur Pizzani tajjeb għadna għaddejjin speċjalment hekk m'għandniex seat belts. U ħebatna sidirna jew rasna ma' windscreens ma' steering, ir-riżultat ħajkun devastanti. U iżjed ma tola l-veloċità, ir-riżultat ħajsir għar sakemm ikun hemm punt illi nagħmlulek x'nagħmlulek mhux nsalvawk. Sfortunatament il-ħin sparixxa demek jiġri li f'dar programm. Nirringrazzjakom Mario Laus tal-li ġejt hawnhekk taqsam l-istorja tiegħek, jalla tkun aħjar u terġa' tmur lura fid-dar tiegħek f'qasir żmien. Grazzi Sur Pizzani u lill-kollegi kollha tiegħek tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, grazzi Dr. Michael Spiteri lilek u t-tim kollu mediku li tkunu fis-sitwazzjonijiet ta' emerġenza u anke fl-isptarijiet, grazzi immens. Dan huwa kuxjenza fejn illum smajna storja reali Mario Laus inħarqitlu id-dar. Sfortunatament hija sitwazzjoni kera ħafna imma tiġri u għalhekk illum provajna nagħdu dawn il-messaġġi anke ta' prevenzjoni. Grazzi lid-Direttur Martin Merċi u grazzi lil kull min għandi fl-istudju hawnhekk u anke fil-Kamra tal-Kontroll. Segwu l-paġina ta' Kuxjenza fuq Facebook b'tant dettalji dwar il-programmi li jkolli. Inkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi ħafna.